Waqt intervista fil-programm VIOVA flimkien mal-President Onorarju ta' Repubblika Robert Aquilina, Jason McAuliffe spiċċa ħada bl-aktar mod isteriku kontra kulħadd, kontra l-NGO Repubblika, kontra l-qorti, kontra l-ġurnalisti u kontra l-gazzetti. Mistoqsi mill-preżentatur u ġurnalist Albert Gauci Cunningham dwar l-organizzazzjoni tal-Miġemanesi li ġew imsejħa tlieta filgħodu biex jagħtu s-sosten tagħhom lil Muscat. Biss McAuliffe stqarr illi ma organizzaw xejn, b'Aquilina jisħaq illi ma ġewx in-nies daqskemm kien mixtieq għax Muscat ma ċandu s-saħħa li kellu qabel. Organizzajna xejn, nitbissi meta kolli mistoqsija f'da sens, x'ridna norganizzaw l-ħars ngħidlek x'in kapaċi norganizza kieku rrid nirganizza. Kieku organizzajna kien ikollna mit-Tritoni sa Santirmu nies. Ma kienx hemm dil-folla kbira illi wieħed kien jaħseb illi seta' kien hemm jew illi qed jingħad illi kien hemm u ma kienx hemm dil-folla għaliex Joseph Muscat ma ċandu s-saħħa illi xi darba kellu. Robert Aquilina żvela kif Jason McAuliffe irnexxielu jidħol fl-awla flimkien ma' Muscat għax ġim niżżel bħala qarib tiegħu. Fatt illi McAuliffe ma ċaħadx. Inti fuq il-lista tal-qorti imniżżel li inti tiġi minn Joseph Muscat, labta ta' family member, morara l-lista, wara x'għamilt. Morara l-lista, rajta bajnejja. Inti kerajt li tiġi minn Joseph Muscat. Fil-programm, Jason McAuliffe attakka lill-ġurnalisti u l-gazzetti. Esperjenza personali. Minn hemmhekk jiena nibbaża l-innoċenza tiegħi fl-individwu mhux naqra xi jgħidu Repubblika jew xi jgħidu l-gazzetti illi joboduh. Xi dinna nattakka. Jiena x'nuqqas ta' serjetà idi. Fej xi ħadd jgħaddi l-informazzjoni li kienet pubblika. Bil-laptop miftuħ, bin-Notar Aquilina, b'Jason Azzopardi, bil-kollega tiegħu, x'isimha, Swor Crespo. Sewa, ma kellhomx dritt daw jibgħatu. Mela dik kwistjoni ta' dritt. Kif jista' jkollok ġurnalista koċċuta f'kollużjoni ma' nies għaddej. Infexxi attakka wkoll l-inkjesta Vitals u l-Maġistrat Gabriel Lavella meta fil-verità li żbalji allegati fil-qorti li jafu jxekklu l-andament tal-ġustizzja ġew mwettqa mill-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg. Din l-inkjesta kawlata, sewwax kawlata, x'anka pereżempju tara 11-il sija, tieni seduta 11-il sija, ġiet nulla ġifieri, mhux kawlata sejħilha. Attakk b'mod insistenti fuq il-qorti u l-Maġistrat Rachel Montebello. Issa di tal-espressjoni, tal-libertà tal-espressjoni tal-kelma, ikollna każ flagranti f'pajjiż tal-Unjoni Ewropea ta' tista' tkun iktar pastażata milli toħroġ digriet. Titlob il-prosekuzzjoni u l-qorti tilqaħħa li Muscat u l-avukati tiegħu ma jistgħux jitkellmu aktar jew jidhru hekk iriduh pajjiżna. L-Avukat Ġenerali li għażiltu U attakka wkoll kontinwament b'mod isteriku fuq ir-Repubblika u fuq l-istess Robert Aquilina. Rajtu? Ħajjispiċċa. Għalhekk ossessjoni inti għandek, int m'għandekx veritier. Inti ossessjoni għandek. Mhux għax hawn jien qudiemu, imma hawnhekk fejn tara l-inkonsistenza u minn hawn toħroġ l-ossessjoni jista' jieħu għalhekk kemm irid. Għalhekk jiena intom inkonsistenti u artifiċjali, folots. Intant Jason McAuliffe insista li jemmen li Joseph Muscat huwa innoċenti iżda mistoqsijiet dwar Keith Kembri u Warren Mizzi ma rridx jitkellem. Kemmen li Keith Kembri innoċenti? Jiena qiegħed niddefendi lil Joseph Muscat, imma ħan niddefendi lil ħadd iktar. Ħanidlek għalfejn mhux konsistenti. Qed niddefendi lil Joseph Muscat u qed niddefendi lil ħadd iktar u qed ngħid lil ħadd aktar fil-plurali qed ngħidlek f'dal każ għala għax jiena nemmen fl-innoċenza ta' Joseph Muscat għax nemmen u di vera nemmena li din vendikazzjoni. Robert Aquilina insista li dan id-deal tal-isptarijiet kien fraudolenti hekk kif diġà ddikjaraw żewġ sentenzi tal-qorti. X'naħsbu jiena inti u Jason dwar il-kuntratti tal-isptarijiet f'dal punt huwa rilevanti għaliex hemm sentenza tal-ogħla qorti ta' pajjiżna li qaltilna żewġ affarijiet li dak mimlijin frodi u li saru b'kollużjoni jiġri biftehim mal-gvern ta' Malta. U min kien il-Prim Ministru dak iż-żmien? Ma kien ħadd ħlief Joseph Muscat. Intant ġie konfermati li l-esperti maħtura l-inkjesta E-Grant huma l-istess esperti tal-inkjesta Vitals għal daqstant tenna Robert Aquilina jekk għal-Labor kienu tajbin fl-ewwel inkjesta m'għandhomx għalfejn jkunu ħżiena f'din l-aħħar inkjesta.